Fil-qorti l-assistent kummissarju Michael Kassar qal li fid-29 ta' Marzu s-Segretarja Ġenerali tal-European Smokeless Tobacco Council Inge Del Fosse ċemplet lill-eks Viċi Sindku Nazzjonalista ta' Taslima Silvio Zammit u talbitu għallaqa ma' John Dalli. Zammit weġiba illi hemm ħlas xi jsir biex issir bidla fid-Direttiva Ewropea tat-Tabak. Immedjatament wara din it-telefonata, Zammit tkellem għal ftit sekondi ma' John Dalli. L-assistent kummissarju Kassar qal li jimbagħad Zammit reġa' ċempel lil Del Fosse u qalilha li għallaqa mal-boss kien hemm bżonn ta' 10 miljun euro bħala l-ewwel pagament biex it-tabak magħruf bħala snus ikun jista' jinbih madwar l-Unjoni Ewropea kollha. Kassar ara wkoll siltiet mill-investigazzjoni illi saret mill-Uffiċċju ta' kontra l-Frodi tal-Unjoni Ewropea l-Olaf dwar Silvio Zammit u żied li l-eks Viċi Sindku Nazzjonalista kien żgur qed juża isem John Dalli. Fis-seduta ta' tlieta filgħodu xed ukoll Jussif Galja, ħabib ta' Silvio Zammit. Galja xed kif Zammit kien talbu biex isiblu avukat illi jispeċjalizza fil-liġi Ewropea. Galja qabdu mal-avukatessa Gail Kimberley. Spjega kif f'Jannar li għadda mbagħad saret laqgħa bejn Zammit, Kimberley u John Dalli. Iżda żied li ma jiftakarx x'intqal fiha għaliex kienet laqgħa qasira ħafna u huwa kien irċieva telefonata matul l-istess laqgħa. Galja qal li tliet ġimgħat qabel l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali ta' Marzu li għadda, Silvio Zammit kellu telefonata mingħand Inge Del Fosse illi matula semmit id-Direttiva Ewropea tat-Tabak u s-somma ta' 60 miljun euro. Skont Galja iżda, Zammit kien qallu illi kien semma ċifra ta' 60 miljun euro biex jaqta' qalb Del Fosse. Fil-qorti sar magħruf ukoll li l-avukatessa Gail Kimberley kienet interrogata dwar dan il-każ mill-Olaf waqt li kienet qed tattendi għall-konferenza fil-Portugal. Kimberley kellha tixhed fis-seduta ta' tlieta filgħodu iżda kien ippreżentat ċertifikat mediku minħabba illi hija tqila.